Il-bniedem ilu eluf ta' snin jfittex il-ħelsien, imma t-tifsira nbidlet ma' żmien. Il-ħelsien għal skjaf fi żmien ir-Rumani mhux il-ħelsien li fittxew il-vittmi ta' Hitler jew Stalin. Oriġinarjament, il-ħelsien kien jissinifika liberazzjoni minn xi forza li takkes, skjavitu, l-imperjaliżmu, it-tiranija u l-oppressjoni fuq in-nisa mill-irġiel. Pereżempju, fl-1979 jum il-ħelsien kien l-aħħar pass biex Malta verament tkun tal-Maltin. Id-drittijiet fundamentali huma t-tarka li tħarisni minn dak kollu li ma jħallinix inkun ħilsa. Barra l-ħelsien minn dak kollu joppressani, jiena nfittex ukoll il-libertà biex nagħmel għażliet importanti f'ħajti. Jien irrid il-ħelsien biex ngħix kif nixtieq, mingħajr ma nxekkel il-ħelsien ta' ħaddieħor. Jien irid il-ħelsien li nħobb lil min irrid. Il-ħelsien illi bih niddeċidu aħna min hi u kif inhi definita l-familja tagħna. Jien irid il-ħelsien li bih ngħix ħajja diċenti li toffri li l-opportunitajiet li ħaqni. Jien irid il-ħelsien biex inkun Maltija u ċittadina tad-dinja. Ħelsien biex ngħix f'ambjent aħjar.